Id-deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulcino Orlando jgħid li s-sitwazzjonijiet li qamu fi ħdan il-Partit Nazzjonalista ma nies differenti f'dawn l-aħħar xhur jindikaw li l-affarijiet setgħu saru b'mod differenti minn kif fil-fatt saru. Imma li inti jkollok dan it-tip ta' sitwazzjoni ma' diversi individwi, ma' diversi membri parlamentari wkoll, ma' diversi protagonisti tal-Partit Nazzjonalista, naħseb jien jindika li xi ħaġa setgħu saret mod ieħor. Fost l-akkużi qawwija li saru fil-konfront tal-gvern imex mill-Prim-Ministru Lorenz Gonzi fl-aħħar ġimgħat kien hemm dik ta' Franco De Bono li dan huwa gvern tal-klikek. De Bono akkuża fost oħrajn li Richard Kakija Caruana bħala wieħed minn dawk li hemm wara dawn il-klikek. Pulcino Orlando jesprimi l-opinjoni tiegħu dwar dan. Ċertu input li ta' Richard fix-xena lokali naħseb jiena iva, kien hemm element żejjed ta' Machiavellianiżmu li naħseb jiena kien qed jara li għandu jgħaddi minn triq flok oħra. Li b'xi mod jew ieħor naħseb jiena altru li żvijajna. Id-Deputat Nazzjonalista jitkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni preżenti fil-Parlament. Ma jistax ikun li nibqgħu ma naħdux vot. Dwar iż-żieda ta' 500 euro, Pulcino Orlando jgħid li ebda Prim-Ministru f'sensieħ ma jagħti żieda bħal din f'ċirkostanzi partikolari. Dan għamet intiqiegħed f'sitwazzjoni fejn dak il-Prim-Ministru Taljan ma jaċċettax li jitħallas b'raġunijiet validissimi biex tagħti eżempju li intiqiegħed f'sitwazzjoni partikolari, ma naħsibx li hawn xi Prim-Ministru moħħu f'sessieħ li ħajati żieda fenomenali l-Ministri tiegħu l-Membru Parlamentari tiegħu f'din iċ-ċirkostanza partikolari. Ma naħseb jiena. Jeffrey Pulcino Orlando jemmen ukoll il-gvern se ta' uża b'mod aħjar il-madwar 80 miljun euro li se jintefqu għal proġett ta' Bib il-Belt u l-Parlament il-ġdid. Li naħseb jiena stajna immanaġġajna il-fondi li ħanużaw għal dak il-proġett partikolari apparti minn diffikultajiet oħra li ħloqna. Jiena li aħna għamilna kleft flokgate għadna s-sam nisax nifima, partikolarment ma ta' dak kien ifisser li tneħħi waħda mit-toroq li kienet arterjali għal Belt Kapitali tagħna.